Ix-xemx tiżrex tas-sibt ma xeklix il-pubbliku milli jattendi l-maratona ta' Puttinu Cares li qed titella fil-kumpless sportiv tal-Marsa. Maratona li tieħdu sehem fiha minn mit-tim tal-futbol. Isif filgħodu żar din il-maratona prim-Ministru Joseph Muscat u għal taqa' mal-bosta volontiera li qed jgħinu u anke li taqa' ma' pazjenti li rċevew l-għajnuna mingħand Puttinu. Faħar kif din is-sena bosta familji bbenefikaw mill-inizjattiva tal-Gvern li ħallas għaż-żewġ ġenituri li jitilgħu għall-kura ma' tfal. Fil-waqt li sostna li kieku ma jkunux organizzazzjonijiet bħal ta' Puttinu Cares, il-piż fuq il-Gvern ikun ħafna akbar. Puttinu għandu bżonn jixtri art f'Londra biex ikun jista' jibni 20 appartamenti ieħor. Appartamenti li jintużaw minn medja ta' 55 pazjent li jitilgħu kull xahar għall-kura. Il-pazjenti huma xhieda tad-differenza li tagħmel l-għajnuna ta' din organizzazzjoni. Kullum ma kienx Puttinu fi kullum jiena mini xhieda hawnhekk għaliex tliet xhur id-dedi kellu jieqaf mix-xogħol. Tliet xhur il-bogħod u ma jkollokx fejn toqgħod hija diffiċli. Aħna d-dedi 30 sena ilu esperjenzawa magħhuh, kellhom imorru magħhuh l-Ingilterra. Ġifieri id-differenza rawha totalment għaliex 30 sena ilu kellhom ħassu kollox huma. Illum tlajna aħna u sibna kollox magħna. L-għajnuna ta' Puttinu mhijiex biżżik materjali. Is-support li jagħtuna psikoloġikament. It-tfal dejjem jieħdu gost imurru hemmhekk il-ward kważi kull ġimgħa u dejjem jilqgħuhom jishom it-tfal tagħhom. Puttinu jagħmlu ħafna attivitajiet għat-tfal biex jħossuhom jishom bħat-tfal oħrajn. Il-maratona se tibqa' għaddejja tul il-jum tal-ħadd u l-pubbliku hemm ħeġġeġ iżur il-Marsa Sports Ground fejn jiltaqa' ma' bosta volontiera bħal Martina. Jiena nemmen li dak li rċivejt jiena rrid li ħadd ieħor jirċivih u kemm jista' jkun ngħinhom iktar ħalli ħadd ieħor igawdi iktar nagħmlu l-ħajja ta' ħadd ieħor aħjar biex dak li jkun tiela jħossu iktar tranquilli jgħid orek Puttinu sota x'għandu l-għajnuna.